Naqqas jew nuqqas ta' ħin, il-kardjoloġista Dr. Marka Bella jgħid ma' TVM News li 88% tal-Maltin mhux qed jagħmlu mqar satejn u nofs eżerċizzju moderat fil-ġimgħa. Waqt attività mill-kampanja Love Heart organizzata mill-Fondazzjoni Marigold, Dr. Bella qal li 30% tal-Maltin u Lawċin jinsabu f'riskju li jkollhom mart tal-qalb. Mela, number one, cardiovascular disease, ġifiri problemi bil-qalb u ċirkolazzjoni hija l-aktar raġuni komuni għalfejn xi ħadd imut. U despite dik il-problema, proporzjon sinifikanti tal-Maltin għandhom dawk il-risk factors li kontribwixxu lejn il-problema. Ħadd-tipip, is-sigaretti, il-pressjoni, it-sokkor, ħajja sedentarja, alkohol eċċessiv. Il-konsulent fil-kardjoloġija u l-president tas-Soċjetà Maltija l-Kardjoloġisti Dr. Robert Xwiereb ukoll jagħmel aċċenn fuq l-importanza li n-nies iħeġġu qraba jew ħbieb li jpejpu biex jieqfu. Għax it-tipip huwa kawża importanti ħafna tal-attakki tal-qalb u tal-puplesija wkoll. Importanti ħafna li dawk il-kollegi tagħna jew ħbieb jew fil-familja tagħna li għandhom problema ta' pis ta' obeżità li nixdulhom l-attenzjoni kemm hu importanti li jibdew dieta healthy. Għax kemm importanti li dak li jkun immur jagħmel check-up. Għax hekk hemm il-pressjoni għolja u jibda dak li jkun jieħu ħsieb il-pressjoni, meta aħna naqsu l-pressjoni nikkontrollawha, mela qed innaqsu b'mod drammatiku r-riskju ta' attakk tal-qalb. Kemm Dr. Xwiereb kif ukoll Dr. Bella jagħtu pariri oħra biex kemm jista' jkun jiġi evitat mart tal-qalb. Kull healthily, għafas fuq ħaxix, għafas fuq ħut, għafas fuq chicken, għafas fuq il-frott. Għamel eżerċizzju, nirrekomendaw dik il-nofsija mixja kull-jum. U l-opportunità li jkollok iċċekkja jekk inti tmur għand tabib ħabba li ġak subajk għall-argument, dik l-opportunità tafa biex tiċċekkja l-pressjoni u tiċċekkja t-sokkor. Il-President tal-Fondazzjoni Marigold Michel Muscat qalet li din il-kampanja qed tilħaq ofol illum f'jum San Valentinu fi sforza biex titrawem kuxjenza dwar ir-riski marbuta mal-mart tal-qalb. Hija qalet li matul l-aħħar 11-il sena kemm ilhom jittellaw kampanji simili mill-Marigold rat kambjament u n-nies huma konxji tal-bżonn li jieħdu ħsieb qalbhom.